Tnedit it-tieni edizzjoni tal-kompetizzjoni Fishing for Recipes, fejn lan tal-kompetizzjoni hu li jiġu premjati riċetti innovattivi magħmula minn studenti ta' bejn id-9 u 15-il sena li jagħmlu użu mill-ħut lokali fir-riċetti tagħhom. Din l-inizjattiva għandha lan ukoll li tippromovi t-tisjir kreattiv tal-ħut tipiku Malti u l-konsum sostenibbli fost il-familji Maltin u Għawċin. Għal din il-kompetizzjoni se jkun hemm ġurija biex tagħżel 10 finalisti li se jitħabbru permezz ta' paġna maħluqa apposta fuq il-midji soċjali, fejn fuq l-istess paġna se jkun hemm ir-ritratti tar-riċetti kif ukoll l-ingredjenti użati. Is-Segretarju Parlamentari Alisha Buġġejja Said spjegat kif l-10 finalisti se jingħataw l-opportunità unika biex jesebixxu r-riċetta tagħhom. L-10 finalisti illi se jintgħażlu f'din il-kompetizzjoni se jkunu mistiedna propju biex jiġu jagħmlu r-riċetta tagħhom ġewwa l-Agrifer fit-13 ta' April fejn hemmhekk ikollhom l-opportunità wkoll jitkellmu ma' chefs nazzjonali illi ħajkunu qegħdin preżenti waqt din is-serata. Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima saħaq kif inizjattivi bħal dawn jżommu tradizzjoni lokali ħajja fost it-tfal u l-istudenti tagħna. Bħala pajjiż irridu nassiguraw illi nżommu ħajjin it-tradizzjonijiet tagħna, il-kultura tagħna u ngħinu l-tfal jitgħallmu dik li hija l-identità Maltija. U allura permezz ta' dawn il-programmi qegħdin propju nassiguraw illi nagħtu dan l-arfin l-tfal Maltin u Għawċin li jattendu fl-iskejjel tagħna sabiex nassiguraw propju illi dawn ikunu din jilħqu dik li hija l-edukazzjoni sieħa tagħhom u anke l-iżvilupp sieħ tagħhom. Il-kompetizzjoni Fishing for Recipes se tiftaħ fil-11 ta' Marzu 2024 u kull min interessat għandu jimla l-applikazzjoni bid-dettalji mitluba u jibata fuq fishingforrecipes.mafa@gov.mt sa nhar il-ġimgħa 5 ta' April 2024.